Rapport dwar il-medja fl-Ewropa li imkien ma kien isemmi lill-Malta. Seritlu emenda minn Roberta Metsola biex iddaħħal isem pajjiżna f'dawn l-ikrah. Dan kien żvelat waqt dibattitu f'Xarabank bejn Roberta Metsola u Mirjam Dalli. Bl-Ewroparlamentari tal-Partit Laburista tiżvela din l-emenda bħala prova oħra ta' kif Metsola qiegħda kontinwament tipprova timmina lill-Malta. Ir-rapport jismu Media Pluralism and Media Freedom in the European Union u fexiren ta' paġni ma kien jissemma ebda pajis. Sakemm fost oħrajn tfaċċa isem Malta. Hemm rapport fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili dwar il-pluralizmu tal-medja fl-Unjoni Ewropea, rapport li ma jsemmi lill-ebda pajis, tiġi ippreżentata emenda waħda li semmi lill-pajjiżna bit-tama lill-Parlament Ewropew jgħid li tgħid komunkwe tat dwar il-media freedom fil-pajjiżna f'Malta min iressaq dik l-emenda Roberta Metsola. Fil-fatt, l-emenda li daħlet Metsola tajt il-rapport għandu jkun imħassib bil-livell ta' ħelsien tal-medja f'Malta. U l-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista qalet li din imedda u r-rapport għandu jitkellem ukoll dwar dan is-sens. F'dikjarazzjoni iebsa Mirjam Dalli insistiet li din mhux l-ewwel darba li Roberta Metsola marret fl-Unjoni Ewropea tagħmel ħsara lil pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista għandu lil Roberta Metsola u lil David Kaza li darba waħda wara l-oħra iħossuhom komdi imorru jugżaw lill-Malta quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej u tidru li tieħdu gost tagħmluha affarijiet oħra, il-proġett tal-enerġija. Kemm il-darba mort quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej biex twaqqaf il-proġett tal-enerġija. Ma kontx kuntenta bil-proċess kif sar, qed li qegħdin niksru d-direttiva Seveso, qed li huwa ta' riskju għan-nies, qed li se jkun hemm problemi kbar. Il-Kummissjoni Ewropea ma tagħtekx raġun. Intant, tul l-istess program, il-Ministru Dalli ċaħdet gidba ta' Roberta Metsola fil-program Xarabank. Metsola qalet li l-Ministru Dalli kienet allaqat fi Brussell, u hemm MP li talbitu jingħaqad ma' Malta għax pajjiżu wkoll għandu l-problemi keċċi għall-barra. Iżda l-Ministru Dalli bagħtet SMS lill-preżentatur Peppi Azzopardi u qalet li għamlet offerta simili wisq anqas xi ħadd keċċi għall-barra. Jiena irċevejt hawnhekk messaġġ mingħand Elena Dalli li semmejt qabel il-Ministru għalt li qiegħda l-Bulgarija imma batula video ta' dak li għadek kif qatt inti, Dr. Metsola, qalet jiena ma tilħadt biex ninaqdu ma' ħadd u ma keċċini ħadd mill-uffiċċju tiegħi. Din hija gidba faħxija. Viżibilment mifxula wara din id-dikjarazzjoni, Metsola qalet issa nġibula.